Wara li kienu gowl minn taħt, Gzira United dawru telfa f'rebħa konfingenti ta' 3-1 kontra Tarxien Rainbows biex bekk saħħew it-tielet post fil-klassifika. Kienu l-Maroons li ħolqu l-ewwel periklu wara 4 minuti permezz ta' free kick insidjuż ta' Cohen li jizdaħabat mal-minduda qabel intem barra. Kontra xejra tal-lob fi 30 minuta kienu Tarxien li fetħu l-iskorek kif Eduardo Kalin bidel il-ballum ma' Ricardo Silva Farija li minnaħat jew Venven xub saħtu mill-viċina rokna tax-xibka li ma taleb da ċans li l-ħaber isalva. Iżda Tarxiniżi ftit damu jifirħu kif fil-45 minuta lob, eżattament qabel tmiem l-ewwel taqsima, Gzira ingħataw penalty meta Matthew Spiteri waqqa lil Cohen fil-kaxxa. Mill-11 metru nkariga ruħu Amadou Samb li tefa' l-ballun fix-xibka bil-goalkeeper tar-Rainbows imiss il-ballun iżda ma jsalvax. Gzira marru għall-ewwel darba fil-vantaġġ fis-76 minuta meta wara li ġieva l-ballun minn corner permezz ta' daqqa ta' ras preċiża Samb tefa' l-ballun wara Antonio Katkuti għat-tieni gowl personali tiegħu. 6 minuti mit-tmiem ir-Rainbows għalaw daqqa ta' ħarta kif spiċċaw jilabu baxar players meta tkeċċa lihom Antonio mit-trev wara li ġieva żewġ karti sofor u mill-free kick ta' wara Gzira issiġġilaw ir-rebħa b'gowl ta' Nikolaj Muscat li tefa' l-ballun fix-xibka skor finali ta' 3-1.